Infetħu mill-ġdid il-bibien tal-Assa tal-Gżira wara xogħol estensiv ta' rinnovar sabiex bekk is-sok tal-investiment fil-korp tal-Pulizija sabiex isaħħaħ il-preżenza tiegħu fil-komunità. Fl-inaugurazzjoni tal-Assa l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-lan ta' proġetti bħal dawn huwa li l-Pulizija toffri servizz aħjar li tissaħħaħ is-sigurtà residenti iżda wkoll li l-uffiċjali tal-Pulizija jaħdmu f'ambjent aħjar. Ix-xogħlijiet li ġew konklużi fil-Gżira li jinkludew rinnovar estensiv mhux biss fil-binja iżda anke fuq il-faċċata jingħaqdu ma' bosta xogħlijiet oħra li għaddejjin fuq numru ta' qases fosthom fl-Imsida l-Ħamrun, ir-Rabat u l-Imtarfa. Min-naħa tiegħu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà tenna li x-xogħlijiet ta' rinnovar estensivi li saru ġewwa l-Assa tal-Gżira kif ukoll xogħlijiet oħra ta' rinnovazzjoni li tisiru fl-ases huma intiżi biex jipprovdu post ta' xogħol komdu għall-Pulizija. Post ta' xogħol li isaħħaħ il-motivazzjoni tal-uffiċjali u jirrifletti f'servizz aħjar għall-komunità. Is-Surġent Rachel Gatt qalet li kellha l-opportunità li tara d-differenza li saret fl-Assa tal-Gżira hekk kif laħqitha kif kienet qabel u issa għandha l-opportunità li tgawdiha wara li sar ir-rinnovar. Personalment kelli l-opportunità nara d-differenza li saret ġewwa l-Assa tal-Gżira fejn il-ħaqta kif kienet qabel u kelli l-opportunità issa ngawdiha wara li sar il-refurbishment ġewwa fiha. Nista' ngħid li entużjasta ħafna biex naħdem f'dan il-post daqshekk sabiħ u jista' jintuża iktar b'mod effiċjenti sabiex inkunu nistgħu nagħtu iktar servizz professjonali lill-komunità. Il-Kummissarju tal-Pulizija temm jgħid illi l-investiment fl-ases jingħaqad mal-investiment fi riżorsa umana, l-modernizzar tal-flotta u l-għodot li jaħdmu bihom, l-introduzzjoni tal-body worn cameras u titjib kontienu fl-ambjent tax-xogħol anke b'uniformi moderna u aktar prattika.